Numru kbir ta' lecturers tal-MCAST inġabru barra l-intratura prinċipali biex semmaw leħinhom. Dan wara li baqgħu ma ntlaqgħux it-talbiet tagħhom għal kundizzjonijiet aħjar fl-impjieg tagħhom. Din kienet biss waħda mill-azzjonijiet industrijali ordnati mill-Union tal-għalliema l-MUT. Il-lecturers qed jistrajkjaw bejn l-10 ta' filgħodu u nofsinhar, bejn il-ħamis u l-ġimgħa. Tkellimna ma' Marco Bonnici, il-President tal-MUT, fejn stqar li waħda mill-proposti tal-Gvern u l-MCAST kienet dik li joħolqu mhux biss diskriminazzjoni fil-kundizzjonijiet ma' lecturers f'istituzzjonijiet edukattivi oħra, iżda anke differenzi bejn lecturers tal-MCAST stess. Hija situazzjoni li ġejja numru ta' xhur bħalma tafu. Issa kellna laqgħat ta' konċiljazzjoni, kellna 5 prattikament fil-ġimgħa biex nippruvaw naslu. Però ma wasalniex. U ma wasalniex għax saħansitra l-aħħar proposta li kien hemm min-naħa tal-Gvern kienet li ħataqsam il-lecturers tal-MCAST. U ħataqsamhom b'mod konkret għax il-pakket finanzjarju li kienet jipproponi kien se jirrigwardja biss parti mill-lecturers tal-MCAST u mhux parti l-oħra. Xi ħaġa li għalina mhix aċċettabbli, il-politika li kien hemm dal-aħħar snin fuq il-vokazzjonal għadha tapplika u rridu nismgħu il-vokazzjonal daqs l-akademiku. Net News tkellem ukoll ma' lecturers li ilhom snin jaħdmu fl-MCAST. Aħna spiċċajna illi hawnhekk issa mhux għandna aħna diskrepanzi fil-pagi, aħna għandna diskriminazzjoni fil-pagi ta' u xi ħadd f'dan il-pajjiż irid jirranġa aħna ma nistax ikun imorru n-nies jgħidu fuq it-television li jridu parity of esteem għal kwalifiki u l-istudenti u jgħidu jgħidu li l-edukazzjoni vokazzjonali għandha stigma u m'għandi stigma, meta inti stess hawn il-management tagħna qed jagħmel stigma fuqna. Din hija t-tielet darba li resquna u għaluna li se nistrajkjaw. U dejjem sperajna li se niftehmu, però waslet il-ġurnata ninnegozjaw eżattament x'inhu jiġri on paper, ġifieri miktubin black and white sewwa fuq karta bħala ftehim ma kenniex. Kellna direttiva mill-Union, mill-MUT, segwejna dak li qalilna Marco u llum wasalna biex qegħdin hawnhekk biex inwasslu l-ilmenti tagħna dwar ksur ta' drittijiet u dak li essenzjalment huwa tagħna u ilu tagħna s-snin. Waqt il-konferenza indirizzata mill-MUT li għalija l-lecturers strajkjaw, intqal li n-negozjati li għaddejjin qed isiru fuq ftehim li skada fl-2016. Temm jgħid li l-Gvern irid jistma' lill-lecturers l-istess u jerġa' jagħti stima lill-lecturers tal-MCAST. L-MUT qalet li ma teskludix aktar azzjonijiet industrijali.